Roberta Bella tkompli jikdeb dwar il-Partit Nazzjonista u dan wara li l-fact checker ta' Times waqqal kollox retorika ta' misinformazzjoni li xerret u qed ikompli xerret il-Prim Ministru nnifsu fejn qed jallega li l-Partit Nazzjonista fetaħ kawża l-qorti kontra l-eks Ministru tas-Saħħa Chris Fehn. Dan bilan li jipprova jtaffi xi ftit minn sara qed issir wara li kien rapportat kif Stewart tajru l-miljuni mit-taxxi tagħna biex jiffabbrikaw fake news. Iżda il-fact checker ta' Times wera ċaru tont li dan mhux il-każ hekk kif il-kamp tal-Partit Nazzjonista Bernard Gregg flimkien ma' deputat Adrian Delia fil-fatt fetħu kawża kontra l-Avukat tal-Istat. Bħalissa l-Gvern ta' Bella jinsab minn ġdid taħt il-lenti b'ħafna jistaqsu min kienu l-forzi mudlama li ħadmu jitfit ma' Stewart Healthcare biex inħolqot fake news fuq wieħed minn tagħhom stess. F'intervista li Bella kellu s-sibt filgħodu fuq l-istazzjonijiet tal-Labor, wieħed seta' jinnota kif id-diskors kontinwament kompla jattakka l-Partit Nazzjonista kif għamel fil-kampanja elettorali. B'attakki kontinwi kontra Bernard Gregg u Adrian Delia. Dan meta kemm il-kamp tal-Partit Nazzjonista u anke x-Shadow Minister tas-Saħħa ilhom għal dawn l-aħħar xhur jaħdmu sabiex pajjiżna iġib lura l-400 miljun euro li nsterqu mill-barranin bil-barka tal-Gvern Laburista. Intant quddiem il-prezzijiet istaġġenati li l-poplu Malti u ilu jaffaċċja ta' kuljum għal dawn l-aħħar snin, Roberta Bella kompletament tefa' din ir-realtà taħt it-tapit. Dan meta qal li pajjiżna għandu ekonomija vibranti fl-istess żmien meta wieħed qed isiba kważi impossibbli sabiex jasal sal-aħħar tax-xahar b'mijiet li saħansitra qed jitolbu l-għajnuna lix laqas biss jaffordjaw plattikel sħun kuljum. Illum għandna xorti t'ekonomija vibranti. Fi żmien meta qatt ta' korpi kostitwiti flimkien mal-Partit Nazzjonista ilhom ix-xhur jappellaw għal bidla fil-mudell ekonomiku.